Jonqos biss jumejn biex persuni li bl-istatut tal-Partit Laburista għandhom dritt jirregolaw il-pożizzjoni tagħhom jagħmlu dan. Dan għandu jsir sa nhar it-tlieta miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u min ma jagħmilx dan sa nhar it-tlieta ikun qed jitlef iċ-ċans tiegħu li jivvota f'din l-elezzjoni li se ssir fil-11 ta' Jannar. Sal-lum hemm aktar minn 15,000 persuna li għandhom id-dritt tal-vot fl-elezzjoni għal ħatra ta' mexxej tal-Partit Laburista. Iżda hemm persuni oħra li jistgħu jirregolaw il-pożizzjoni tagħhom. Dan għaliex kienu membri fl-2015 jew qabel u għandhom sentejn ta' ħlas nieqsa mill-aħħar 5 snin. Skont l-Istatut tal-Partit Laburista huma jkunu jistgħu ħallsu dawn is-sentejn u jirregolaw il-pożizzjoni tagħhom. Iċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Dean Healey fakkar kif dawk li għandhom id-dritt jirregolaw ruhom kienu marfa permezz ta' korrispondenza, iżda dik mhix biżżejjed biex jivvutaw. Jekk wieħed irċieva littra li jista' jħallas sa sentejn blura, dak il-ħlas irid bilfors isir sa nhar it-tlieta li ġej billi wieħed imur personalment fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Jekk ma jsirx sa dakinhar, l-isem ta' dik il-persuna ma jidirx fil-lista ta' persuni li se jivvutaw u hekk ikun intilef id-dritt tal-vot. Jekk hemm min ma rċevix din in-notifika biex iħallas dawn is-sentejn imma jaħseb li għandu dritt jivvota, jista' wkoll jiċċekkja billi jċempel il-call center li nħoloq apposta u li f'dawn l-aħħar ġimgħat wieġeb eluf ta' telefonati, spjega ċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali l-Avukat Healey. Nenfasizza jekk jogħġobkom illi id-dokument illi batna l-avviż lil votant li batna huwa importanti ħafna għaliex mingħajr dak jew inkella l-ID card jew passaport jew il-liċenzja dawk it-tnejn flimkien trid tużhom biex inti tkun tista' tivvota. Mingħajr wieħed minn dawk int ma tistax tivvota. Intant tinsab miftuħa wkoll ir-reġistrazzjoni għal dawk li għal xi raġuni jew oħra mhumiex se jkunu disponibbli fil-jum proprju tal-votazzjoni. Dawk li mhumiex se jkunu Malta fil-11 ta' Jannar, jew għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jivvutaw dakinhar, għandhom iċ-ċans jivvutaw fit-8 ta' Jannar. Il-votazzjoni se ssir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun u f'Tasannat Għawdex. Iżda biex wieħed ikun eliġibbli jrid jirreġistra sa 3 ta' Jannar f'nofsinhar, skont l-avviżi li qed jidhru fuq il-midja tal-Partit Laburista. Kompla jispjega Dean Healey. Fil-fatt, fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista kontinwament qed ikun ippubblikat l-aħħar tarif li qed jixxandar ukoll fuq it-television u fuq ir-radju tal-Partit Laburista. Għal kwalunkwe tarif wieħed jista' jċempel iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fuq in-numru 2090 1771. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.